Kulħadd jew ħafna minna għandna l-impjiegi tagħna, però jiena dejjem niftakar li miġbu bil-liefa, jiena soldat. Intom ukoll soldati fl-armata tal-Mulej. Tista' tkun skrivan, tista' tkun mara tad-dar, però ukoll soldat. U din l-istampa li l-Apostolu Pawlu hawnhekk il-kapural tagħna ħansejħulu hekk. Jgħidilna biex naqbdu l-armatura kollha ta' Alla. Għaliex l-għadu huwa qalil, l-għadu huwa bieżel biex jisbranana, biex ikissirna, biex iġerraħna u jkollna nitwarbu fil-ġemp. Il-periklu hija hemmhekk, ninsabu fi gwerra, ninsabu f'battalja kontinwa u jgħidilna x'għandna nagħmlu il-biċċiet kollha tal-armatura għandna nilbsuhom u nħaddmuhom. Però jagħlaq billi jgħid billi titolbu dejjem fl-ispirtu kull xorta ta' tarbu tannin u tisru bil-perseveranza kollha u jtolbu bil-qalb għal-qaddisin kollha. Ġifieri jikkonkludi l-armatura billi fakkarna li din l-armatura se tkun effettiva se nħadmuha tajjeb jekk bija u magħha se nkunu nies ta' talb. Wala ma nippretendix jiena li llum se nagħallimkom affarijiet speċjali, aktar li tinħeġġiġkom għaliex nafu kemm kapaċi nintilfu fil-bżulja tal-ħajja u nitilfu il-komunikazzjoni tagħna ma' Alla. Rridu nlaħqu ma' 1000 oġġett, insiru tant inferxin l-hawn u lin li ninsew li bħala soldati fl-armata tal-Mulej hemm bżonn jekk aħna nittamaw illi nirbħu l-battalja, hemm bżonn illi nirbħuha bil-qawwa tagħna. Il-profeti kemm il-darba jafżawna jgħidulna tafdawx fiż-żwiemel, tafdawx fil-armamenti tagħkom, imma ħad tkun il-fiduċja tagħkom fil-Mulej. L-aqwa u l-aħjar espressjoni ta' fiduċja tiegħi hija meta jiena minn ġurnata l-oħra qed infittex il-Mulej fit-talb. Pawlu li kiteb tolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talb u tħannin u nnifsu kien bniedem ta' talb. Kien teologu kbir, studjuż mill-aqwa, Pawlu, kien ukoll missjonarju u vjaġġa u siefer u ried jilħaq il-ħaddieħor bl-Evanġelju tas-Slim. Per jekk naqraw l-informazzjoni kollha li għandna mhux biss dwaru ma dwar l-apostli sħabu, insibu li dejjem żammu bħala priorità il-neċessità tat-talb. U meta inqalgħu ċirkostanzi fejn kien hemm il-periklu li huma jinħlew f'affarijiet oħra, tajjeb, dejjem żammew li nfushom fit-triq li poġġew il-Mulej. U ċoħe il-Ministeru tal-Kelma li jgħaddu l-Evanġelu ħaddieħor u t-talb. Il-mor flimkien. Pratikament dinja il-raġuni għala neżistu aħna bħala knisja fid-dinja. Bħala dawl, torċa taqbad fis-soċjetà tagħna. Għaliex biex aħna waslu l-kelma. Però ma nistgħux inwasslu għall-kelma mingħajr l-qawwa ta' Alla. Illi niksbuha bit-talb. Ġi Pawlu li għalinna tolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talb u tħannin kien u nnifsu bniedem ta' talb u jaf ir-realtà u l-qawwa fit-talb. L-approċċ tiegħu xemmu akademiku iżda esperjenzjali. Mill-esperjenza tiegħu qiegħed ukoll jgħaddi lilna soldati komuni fl-Armata tal-Mulej istruzzjonijiet li jekk aħna rridu niksbu suċċess, jekk aħna rridu il-gwerra nirbħuha u nagħmlu l-unur dik il-kelma li qal l-Apostolu Pawlu nnifsu li aħna aktar minn rebbieħa permezz dak li ħabna. Din nkunu nafu li aħna verament aktar minn rebbieħa jekk aħna nużaw dawn il-mezzi tal-grazzja fosthom u l-ewwel qabel kollox it-talb. Kristjan neċessarjament huwa bniedem ta' talb, huwa bniedem li jfittex il-Alla il għaliex jaf illi l-ħajja u l-barka tiegħu huma falla. U meta konna forsi neżamnaw nfusna u naraw illi qed nagħmel qed nipproduċi ħafna matul il-ġurnata, però
ġurnata b'ġurnata qegħdin jgħaddu u kemm iltqajt mal-mulej, kemm twarrabt f'dik il-kmajra privata tiegħek x'imkien biex inti tidħol f'komunjoni ma' Alla. Jekk mhux qed jiġri dan allura qegħdin nkunu nies soldati delinkwenti. Soldati li aktarx milli nisimgħu mill-kap kmandant tal-eżerċit tal-mulej li huwa Sidna Ġesu Kristu qegħdin nagħmlu li ifettilna. Tafu kemm il-darba Ġesu ħeġġiġna bil-parabboli tiegħu, bil-tagħlim dirett tiegħu biex aħna nitolbu mingħajr ma naqtaw jiesna. Bit-talb aħna qegħdin nitkellmu mal-Alla u qegħdin impoġġu li nafusna f'pożizzjoni biex aħna lil Alla nisimgħuh. Nisimgħuh meta aħna nkunu lebbitna qalbna, skitna, twarrabna mill-foku vivu tal-ħajja tant miġnuna li kultant neqqabdu fiha. Meta aħna nitolbu, l-Alla qegħdin nagħtuh l-opportunità biex ikellimna fil-waqt li jiena qiegħed inkellem lilu. Ħbiberija, kwalunkwe relazzjoni, kif tikber, kif tissaħħaħ, appuntu. Jekk għandek żewġ ħbieb, dawna se jkunu ħbieb u jsiru ħbieb intimi, ħbieb tal-qalb, kif ngħidulhom aħna, aktar ma jitkellmu flimkien, aktar ma huma juru il-personalità tagħhom lil xulxin. U fit-talb, Alla qed jagħtina din l-opportunità tremenda illi aħna nsiru nafuh. Nsiru nafuh fl-infinità tal-ġmiel, tal-eċċellenza, tat-tjieba tiegħu lejna fil-waqt li aħna nkunu qegħdin niftħu lil nfusna biex huwa iberikna. It-talb bih jiena nkellem lil Alla, araw xi privileġġ kbir u Alla qiegħed ikellimni. Fit-talb ukoll jiena nissieħeb ma' Alla. Qed nissieħeb ma' Alla għat-twettieq tal-pjan divin tiegħu. Alla għandu pjan u meravilja tal-meravilji. Alla qiegħed isejjaħ l-uliedu biex aħna nikkooperaw miegħu għat-twettieq tal-pjan. Ma nafux x'inhu tal-pjan, nafu żgur li huwa pjan tajjeb, pjan ta' erf li ma bħalu, u Alla qed isejħilna biex inkunu ħaddiema flimkien miegħu. Issa Zakkarija wissiena mhux bil-qawwa, lanqas bil-forza, imma bl-ispirtu tiegħi jgħid il-mulej. Jekk aħna se inħallu impatt, jekk aħna ħankunu ta' bilħaq knisja jew kristjani effettivi, ħajkun permezz tat-talb. Għaliex fit-talb aħna qegħdin nikkooperaw mal-Alla. Għandna l-knisja bikrija li kienet għadha żgħira ħafna fin-numru, diġà persegwitata, diġà l-għadu qiegħed ħabat għalija fil-li sawwat lill-mexxejja tagħha, arresthom, il-Knisja tinġabar biex titlob u lil Alla tgħidlu fost weġ oħra u issa mulej ħares lejn it-teddid tagħhom. U għati lil qaddejja tiegħek li jitkellmu kelmtek bil-qlubija kollha, bil-kuraġġ kollu. Ġifieri qegħdin ipoġġu lil nfushom għad-dispożizzjoni tal-Alla u jafu li għalkemm huma nfushom dgħajfa. U fatti, issawtu u ġew maltrattati, tajjeb, qegħdin jerżqu li Alla sabiex flimkien Alla huma iwettqu il-pjan. X'inhu l-pjan Ġesu? X'inhu l-pjan? Dan l-Evanġelu tas-Salta jeħtieġ li jixxandar mad-dinja kollha imbagħad jiġi tmiem. Id-dinja tagħna kif inhi bħalissa mhix se tispiċċa qabel ma l-Evanġelju tas-Saltna jilħaq il-popli tad-dinja kollha u kulħadd ikun sema Ġesu u l-glorja tiegħu. Xi privileġġ kbir li aħna nistgħu nissieħbu mal-Alla naħdmu miegħu fil-għalqa li hija d-dinja. Mhux vera, x'bin il-bniedem jiżra żerrija tiegħu fil-għalqa u nnifsu jgħidilna l-għalqa hija d-dinja. Tielet ħaġa, bit-talb ukoll jiena nikseb il-qawwa sabiex nilqa' l-ħwejjeġ mingħand Alla, dawk il-barkiet mingħand Alla, illi hu jaf minn qabel ma twelid, jaf minn dejjem, illi hu qatt jagħtini
Għax nitolbu. Din forsi daqsxejn diffiċli biex nifmuha. Ma Ġesu jagħmilha ċara illi meta titolbu tlabalbux żejjed u bla sens, il għaliex missierkom jaf minn qabel il-ħwejjeġ li għandkom bżonn. U allura il-fiduċja tiegħi għandha aktar u aktar tikber u tissaħħaħ. Illi naf illi Alla m'għandix għalfejn ninformah, m'għandix għalfejn nagħmlu xi ħaġa, qiegħed bit-talb qed nidħol qed impoġġi lil nifsi fid-dispożizzjoni ta' Alla sabiex hu jbarikni. Sabiex hu jagħtini il-barkiet li għandi bżonn. U allura mela sissa relazzjoni bit-talb qed insaħħaħ ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla. Bit-talb qed nikkoopera mal-Alla. U issa bit-talb jiena qed nirċievi benedizzjoni. Barkiet kotrana mingħand Alla. Skont l-erf u l-ġenerożità kbira tiegħu. Fit-talb hemm bżonn illi nitolbu għal ħwejjeġ kbar. Għaliex? Għax Alla tagħna huwa Sinjur. Alla tagħna il-ġnus huma tiegħu, il-kwiekab huma tiegħu, kollox hu tiegħu. U allura l-istess Apostlu Pawlu fil-Efesin 3 ftit qabel fl-istess sittra jgħidilna illi jiena nilwi l-koptew quddiem Missier Sidna Ġesu Kristu li minnu tissemma kull familja fis-sema u fl-art sabiex jagħtikom hawn hija l-barka. Fit-talb, di xi ħaġa bażika ġifieri, meta qed nitlob qed nirrikjesta. Qed nagħmel petizzjoni. Qed ngħid il-mulej din għandi bżonna dil ħaġa imma raw għal xi jitlob biex jagħtikom skont is-sinjurija skont l-għana tal-glorja tiegħu. Illi tissaħħu bil-qawwa bl-ispirtu tiegħu fil-bniedem ta' ġewwa. Li not inkunu nsiru Kristjani maturi, mhux dajfa minn perprin law li ma nafux fejn qegħdin. Nissaħħu fir-ruħ tagħna biex jammar Kristu f'qalbkom bil-fidi. Biex intom billi għandkom l-eru u l-pedamenti fl-imħabba tkun tistgħu tifhmu mal-qaddisin kollha x'inhu għal-għoli u l-font, il-wisa u t-tul tal-imħabba talla li tisboq jew tgħaddi kull komprensjoni, ma tistax tifhem. Għada xejn x'talba din. Jekk aħna nitolbu l-Alla, mulej berikni billi jiena naraf, nifhem aħjar l-imħabba tremenda li inti għandek lejha. Jekk jiena nirċievi dil-barka minn Alla, Alla jurini l-infinità tal-imħabba tiegħu lejha. Taħsbu intu ħatibqa' l-istess tip ta' bniedem, bl-istess imġiba fjakka, bl-istess kondotta inkonsistenti, illi kważi akka tfittex l-interessi tiegħek mill-interessi tas-salta tal-Alla. Le. Alla jberikna bil-milja tal-barka tiegħu. Infatti Pawlu jgħid issa lil dak li kapaċi jagħmel wis aktar minn dak li aħna nitolbu jew nimmaġinaw skont is-seta tiegħu li taħdem fina. Però jekk aħna ma tolbux, dik is-seta tibqa' moħbija fina, tibqa' ristretta fina. Ma tkunx espressa, ma tkunx imwasla, ma tkunx imħadma kif għandu jkun. Għaliex it-talb huwa importanti, it-talb huwa importanti. Għaliex jekk trid teleb it-tiġrib, jekk trid teleb it-tentazzjonijiet, il-ħafna perikli illi tiltaqa' magħhom ta' kuljum, dawna se tvinċihom, se tilibhom bit-talb biss. Jgħid lill-disċipli itolbu sabiex ma titlux fit-tiġrib. Flok talbu raqdu, u allura taħlu fit-tiġrib. Ma l-ewwel ċans li ġihom twerru, beżaw u ħarbu. Insew il-lealtà tagħhom. Insew li Ġesu li mallem tagħhom li kapaċi wkoll jipproteġihom. Bit-talb nelbu t-tiġrib għaliex Alla iżomna sħiħ skont il-qawwa tiegħu. Lut 4 vers 16 jgħidilna ħanersqu mela bla biża' lejn tron tal-grazzja. Lejn Alla. Alla li huwa fuq it-tron huwa tron li minnu tnixxi l-grazzja tiegħu. Qabel ma konvertejna kienet tnixxi l-ġudizzju tiegħu lejna, il-kundanna tiegħu. Issa li aħna milquejn fil-maħbub ibnu. Issa li aħna
parti mill-armata tiegħu. Nersqu l-tron tal-grazzja biex naqalgħu ħniena u nsibu grazzja ta' għajnuna fil-bżonnijiet tagħna. Kollha kemm aħna għandna bżonnijiet, kontinwi l-bżonnijiet tagħna. Kontinwi li jumiljawna. Kif nista' nagħleb dik id-djufija bit-talb. It-talb ukoll jenna sabiex niddeterminaw insiru nafu aħjar fiċ-ċirkostanzi tagħna x'inhi r-rieda tal-Alla għalina. Ir-rieda Alla ma jarrafniex ir-rieda tiegħu billi jiena niftaħ il-Bibbja bla doċċ u naqra vers u nara x'ħajġi. Meta aħna nimxu mal-mulej u qed ikellimna, aħna qed inkellmuh, jiena allura nifhem il-volontà tiegħu. Insir narafa istintivament il-volontà tiegħu. Fis-Salmi, Salm 119 per eżempju, għandek Salm, l-itwa Salm, illi kull darba l-awtur qiegħed jesprimi d-devozzjoni tiegħu lejn il-kelma tal-Alla, illi jixtieq jobdija l-kelma tal-Alla, u fl-istess ħin qed jitlob il-Alla, ma' qogħdin flimkien, mġonġin flimkien. Per eżempju, Salm 119 vers 77. ħatiġi fuqi it-tjieba tiegħek, hija talba, ħatiġi fuqi it-tjieba tiegħek biex nibqa' ħaj, għax il-liġi tiegħek hija l-għaxqa tiegħi. Dana irid jibqa' jgħix imala għal raġuni waħda. Biex hu jonara lill-Alla bl-ubbidjenza sinċira tiegħu. Aktar kmieni jgħid, vers 11. F'qalbi jien ħbejt kelmtek biex ma nidnibx kontra tiegħek. Imbierek intom u lej, għallimni l-istatuti tiegħek. Ġifi dak bniedem li jitgħallem il-kelma blamment u attirat leha, qed jistudja, qed jimmedita fuqha. Fl-aħħar mill-aħħar jgħidu għallimni l-istatuti tiegħek. Għallimni kelmtek. Il għaliex ħafna minna qegħdin jiżbaljaw, forsi naslu biex naqraw dak il-kapitlu kuljum. Forsi naslu biex nifamiljarizzaw ruħna mal-kelma tal-Alla, però il-Bibbja xorta waħda ma nafuhiex, għaliex? Għax Alla mhux jgħallimilna. Il-Bibbja ma tistax tgħallimha waħdek, ma jistax jgħallimilek il-pastor tiegħek. Finalment u ultimament l-Ispirtu Santu jrid jgħallimilek, l-awtur tal-Bibbja u jrid jurik x'inhi r-rieda ta' Alla għalik. U din il-fema tajba niksbuha biss permezz tat-talb. It-talb huwa importanti wkoll għaliex huwa il-mod maġġuri, il-mod prinċipali sabiex inwettqu il-ħidma tal-Alla f'din id-dinja. Ġesu għalilna bħalma batni il-missier jien hekk nibat lilkom. U nafu wkoll li għandna diversi responsabiltajiet, għaw min hu mara tad-dar, għaw min huwa għallim, għaw min huwa tabib, kulħadd għandu l-professjoni u l-impjeg tiegħu u allura ir-responsabilità tiegħu, jekk inti miżżewweġ għandek ukoll responsabilità tal-familja, tajjeb kollha għandna l-biżijiet tagħna. U d-doveri tagħna li aħna rridu nwettquhom. Kif ħawettquhom? B'mod nobbli illi jonora lill-Alla bit-talb. Ġesu jgħidilna, tassew ngħidilkom, min jemmen fija, l-emejjel li nagħmel jien jagħmel hu wkoll, u emejjel akbar minn dawn jagħmel. Mela x'emejjel għamel Ġesu il-mirakli tiegħu, fetaħ l-għajnejn tal-omja, fejn it-torox, saħansitra qajjem in-nies mill-mewt. Ġesu qal issa emejjel akbar minn dawn. X'jistgħu jkunu emejjel akbar minn dawn? Meta tikkonsidra kollox, il-konklużjoni hija waħda. Illi aħna Alla jinvolvina, per eżempju, fil-konverżjoni tal-irwieħ. Fil-li ngħaddu l-kelma tal-Evanġelju li huwa l-qawwa tal-Alla s-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. Fil-li aħna nkunu strumentali biex waslu l-kelma l-ħadd ieħor. Alla qed jagħmel emil skont Ġesu Kristu wisq akbar minn meta qajjem il-Lazzru mill-qabar. Għaliex? Għaliex dik ir-ruħ li mejta mifruda minnu Alla qed iqarribha lejh. Alla qed jagħtiha l-paċi miegħu. U Ġesu qed jgħidilna bit-talb kull ma titolbu f'ismi dak nagħmel.
biex il-missier ikun glorifikat fl-iben. Jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, nagħmilha. Għax ix nitolbuh il-mulej, nitolbuh għal diversi affarijiet, però iva nitolbuh regolarment għal raba, ħbieb tagħna, kollegi tagħna fuq il-post tax-xogħol, sabiex il-mulej jiftilhom għajnejhom. Idawwarhom mid-dominju ta' Satana għal ħakma ta' Sidna Ġesu Kristu. Sabiex jagħtihom il-mafrad nubietu wirt mal-qaddisin tiegħu f'ismawiet. Hija xi ħaġa inkredibbli illi Alla jgħidilna itolbuni u jien nagħmilha, itolbuni f'ismi u jien nagħmilha. U skont Ġesu dak l-emil huwa wisq akbar. Forsi mhuwiex sensazzjonali għax ma jidirx, imma Ġesu jaf x'inhu jgħid hawnhekk. Bit-talb. Tkun naħseb jiena l-ikbar ġennata illi tipprova tkellem in-nies dwar Ġesu Kristu meta inti ma kellimx l-Alla dwar in-nies qabel. It-talb ukoll huwa essenzjali. Jekk aħna rridu naraw il-pajjiżna illi ma jibqax nieżel fin-niżla lejn it-taħsir u l-korruzzjoni morali li qegħdin narawha u missuha bidejna stess. Fil-ġenerazzjoni tagħna qed ngħid. Mhux qed ngħid inqabblu ma' mit-senilu, fil-ġenerazzjoni tagħna rajnija u għadna narawha b'ritmu maġġel. Pajjiżna litteralment sejjer fil-miżbla. X'tama hemm. X'tama hemm. Li nagħmlu il-purċissjonijiet jew il-marċijiet? Zakkar jgħidilna mhux bil-qawwa. Mhux bil-ħila tagħkom, imma bl-ispirtu tiegħi. Tama waħda bisem għal pajjiżna. Għan-nies li huma eżis għalina, anke jekk ma nafuhomx huma ċittadini Maltin bħalna. Jekk jridu naraw stejqien tiġdid spiritwali, li n-nies ma jibqgħux momija b'affarijiet tlellix ta' 4 ijiem u daqshekk. Jekk jridu naraw illi ta' bilħaq sħabna, ħbiebna Maltin bħalna jarfu il-ġojjel tal-Evanġelju. Jarfu il-preġju tas-salt Natalla. Jibdew jaraw mhux il-ħwejx li jidhru, ma ħwejx ma jidhrux. Alla. Is-saltna tiegħu, l-infern, il-ġenna. Li huma realissimi ħafna aktar mill-blat li fuq nimxu. Jekk jridu naraw ta' pajjiżna jurruh. Il-kelma li qal Alla meta Salamun talab u Alla onora t-talba tiegħu. U qallu jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi u jerġgħu lura minn traqathom il-ħżiena jiena nisma' mis-sema u naħfer ħtijiethom u nfejjeq l-arthom. Il-poplu tiegħu huwa aħna. Aħna. Poplu ċkejken u dil ħaġa li tkidna u jiddispjaċina li għaddejjin is-snin u jeħtieġ naraw il-Knisja vera, il-merħla vera, l-armata vera ta' Sidna Ġesu Kristu tikber u tikkonkwista u teleb il-forzi tal-ħażen. Pawlu jgħidilna jtolbu lebsin l-armatura sħiħa ta' Alla, jgħidilna li fuq kollox itolbu kull tip ta' talb u petizzjonijiet. Kull tip ta' talb u petizzjonijiet. Ġifi fit-talb tagħna ma nix għalfejn nkun ikollna dak il-set phrases, dak l-istess talb li kważi mhux nafuh blamment, imma tant drajna rrepetuh li le hemm diversità, hemm varjetà ta' talb. Bħal minn varjetà ta' ikel. Li għandek bżonn ftit minn kull tip ta' ikel biex tkun b'saħħtek fiżikament. L-istess ħaġa fit-talb.
it-talb l-ewwel ħaġa it-tifħir lill-Alla li hija bażika. Li hija bażika. Il-Kristjan meraviljat bil-grazzja tal-Alla, ifaħru lill-Alla. Salm 34 jibda biex jgħid imbierek il-mulej f'kull żmien, it-tifħir tiegħu jkun dejjem fuq fommi. Ruħi tiftaħar bil-mulej. Il-fqajrin jisimgħu dan u jifirħu. X'għandru il-kobor tal-mulej miegħi. Ħanollu ismu flimkien. Ġifieri beda biex jgħid jien hekk nagħmel imma mhux jien biss il-bqija tal-poplu tiegħu. Hemm bżonn ikun poplu li jaf jiċċelebra fil-preżenza tal-Alla, li jifraħ b'Alla, li jfaħru lill-Alla. Bħalissa qegħdin nistudjaw il-karattru tal-Alla, l-attributi tiegħu. U qegħdin nitlu pjuttost fil-fond. U kull darba qegħdin noħorġu maxqa li dan huwa Alla tagħna. Dan huwa Alla tagħna. Alla ta' Ġakob. Alla li fih u għandu jilqa' nies dgħajfa bħalna sabiex jagħmilna setana. U allura jixraq li nfaħruh u nadurawh. Tadurah ġifieri li inti taraf ix-xejn tiegħek, taraf li inti trapp u rmiet u li Alla hu kollox. Alla huwa dak li jgħid li l-ġnus qudiemu huma bħal labra tal-miżien. Inqas mix-xejn. Dan huwa Alla tagħna. Li jżomm fil-korsa tagħhom il-kwiekeb tas-sema fil-miljardi ta' miljardi tagħhom. Dan huwa Alla tagħna jagħtina dinja tant sabiħa bl-armonija tagħha, bil-barkiet tagħha, bis-sbuħija tagħha. Dan huwa Alla tagħna. U allura jiena limitat, dajjef, però l-Alla ħanfaħru għaliex fih insib il-milja tiegħi irrodlok ħajr b'qalbi kollha. Quddiem l-Allat nagħnilek tifħir, nagħti qima quddiem it-tempju mqaddes tiegħek u nfaħħar ismek għat-tjieba u għall-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Qed jgħidlu. X'ġmiel ta' talba. Nagħti qima quddiem it-tempju mqaddes tiegħek. Nagħti qima, ġifieri naraf ix-xejn tiegħi u nitaxxa bil-milja ta' Alla. Alla li jimla s-sema, l-art u kull ma fihom. It-talb huwa wkoll stqarrija ta' dnub. Meta inti appena tersaq li Alla, taraf illi inti ma lħaqx il-livell. Ġesu għalilna kunu men intom perfetti. Bħalma missiekom fis-smawiet huwa perfett. U naf li minix. U allura it-talb qed jagħtina l-opportunità biex aħna nistqarru, nammettu li għadna ma wasalniex. Walla dik l-umiltà toġbu. U li jgħid is-sema huwa t-tron tiegħi. L-art hija mirfes riġlejja. Però ma dal-bniedem jiena nagħmilha u nieħu pjaċir bih. Ma dak li huwa umli u jitriet għal-kemti. Meta inti taraf illi ma wasalx għalkemm ma għadekx li kont qabel, ma dak ma wasalx. U allura li nistqarru l-ħtijiet tagħna. David għaraf jagħmel hekk f'Salm 32 vers 5 stqarrejtlek dnubi. U l-ħażin tiegħi jien ma ħbejtx, jiena qed nistqarr ħtijieti lil mulej u inti ħfirtli il-ħażen tad-dnubi. Għalfejn għandi kolli il-ħila illi nistqarr l-Alla għax naf il-weda tiegħu illi hu jaħfer il-dawk li jersqu bindiem għalajh. U allura wkoll irradd il-ħajr. Jekk aħna nirċievu l-maħfra paterna tal-Alla, l-maħfra minn tal-Alla bħala missierna li diġà laqana fil-familja tiegħu, allura hemmhekk narfu wkoll il-barkiet numerużi li jagħtina. Pawli jgħid ħajkun imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Illi berikna b'kull barka fl-imkien ta' smawiet fi Kristu Ġesu. B'kull barka. Immaġinaw ftit. U allura ir-radd il-ħajr, ir-ringrazzjament għandu jkun meta jiena naraf, nirrikonoxxi illi kull ħaġa tajba, kull għotja li jiena irċivejta mis-sema. Ġwan il-Battista jgħid,
ebda bniedem ma jista' jirċievi xejn jekk ma jingħatalux minn fuq. Għaliex inkunu dawk it-tip ta' nies nirċievu minn ma ngħidu grazzi. It-talb qed jiftaħlek it-triq biex inti tfaħħar u tirringrazzja lil Mulej. Roddu ħaj lil Mulej għax hu tajjeb. Għax it-tieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Roddu ħaj lil Alla fuq l-allat. Fuq l-allat għax l-allat l-oħra huma folots. Alla wieħed fuq kollox, għax it-tieba tiegħu tibqa' dejjem. Roddu ħajr lil sit is-sidin kollha, għax it-tieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Salm sħiħ, salm sħiħ. Katina lista sensiela sħiħa ta' barkiet illi semmi dal-awtur u jirringrazzja lill-Alla għalihom. Roddu ħajr lill-Alla tas-sema għax it-tieba tiegħu tibqa' għal dejjem. Kellna bżonn il-sienna jinħall biex flok ma ngergru u nbarqmu u nikritikaw, roddu ħajr l-Alla. U narfu, naħsbu dak l-għajx li huma tajbin, nobli, pjaċevoli, amabbli, li ħaqhom tifħil huma tajbin. Pawlu jgħidilna fuq dan affarijiet taħsbu. Jekk jiena naħseb fuqhom, ħanaraf illi dawn irċivejthom mingħand Alla. Alla li jagħti mingħajr tqanċiċ. Jagħti bil-ġenerożità. It-talb ukoll huwa okkażjoni fejn jiena nista' bi spiritu devot nilmenta malla. Tixxokjawx ruħkom, jekk xi darba qrajtu s-salmi kollha, 150 salm, l-aktar tip hemm diversità ta' salmi. Diversità ta' salmi. Tajjeb? L-iktar tip ta' talb fis-salmi. Illi kollok tot, da salm huwa salm tal-ment, salm tal-ment, l-aktar li hemm salmi tal-ment. Fell-awtur David, Asaf, jew awturi oħra, qegħdin jilmentaw Alla. Qegħdin iferraw qalbhom b'devozzjoni quddiem Alla u qegħdin ifissru is-sentimenti ta' dieqa tagħhom, ta' frustrazzjoni, ta' dwejjaq. Għandikom eżempju wieħed minn Salm 6. Salm 6. Jibda biex jgħid Mulej, la ċanfarnix fil-għada tiegħek. Lanqas twiddibni fis-saħna kbira tiegħek. Ħenna li Mulej. Għax jien dajjef. Mulej fejjaqni għax għadmi imkisser, qed jilmenta, għadmi huwa mkisser. Ruħu wkoll imħawda wisq. Iżdin Mulej sa meta? Qed jilmenta Alla. Bħalli kieku Alla m'għadux juri wiċċu qudiem David. Iżdin Mulej sa meta? Arġa' Mulej, eħlis li l-ruħi, fġieħ it-tieba tiegħek salvani. Qed jilmenta Alla. Alla li huwa l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem ta' kollox. Iridna li aħna ta' nies dajfa li aħna. Nies li jekk ngħixu 40 xieren ikunu mimlijin għali u vera u afflizzjoni skont Mosè. Alla jridna mmorru għandu biex neħbew fih. Fit-tjufija tagħna, fil-problemi, fid-dubji tagħna, fil-frustrazzjonijiet tagħna, fid-disprament tagħna. Aqra Salm 88, raġel kważi disprat. Kollox jikraħ qed jara, kollox iswed. Qal qisna qed ngħix fil-qabar, f'qabar miftuħ. Immaġinaw. Għal ma l-fiduċja tiegħi fik Alla. Pawlu jgħidilna mela itolbu kull tip ta' talb u petizzjonijiet f'kull żmien jew dejjem. Ovvjament ma jfissirx li 24 sa kuljum inkollu nitolbu, ma tfissirx hekk. Għaliex? Għax ovvjament għandna bżonn norqdu, għandna bżonn naħasslu, nieklu, nivvjaġġaw, nagħmlu diversi attivitajiet oħra neċessarji. X'qed jgħid l-Apostol Pawlu? Qed jgħidilna li nitolbu f'kull żmien illi aħna l-atteġġjament ta' qalbna inħarġuh nittrenjaw lil ruħna biex bħal bin-nur illek tawdu mbagħad il-labra tiegħu, il-labra tal-kumpass, skużawnu x'il-pinnur, tal-kumpass, mill-ewwel ma titlaq ħadd timmira lejn it-tramuntana.
Ġifi għandna l-pressjonijiet tagħna. U min qed iġielna mmorru law u issa dik ħajkolli nagħmel hekk. Imma ma litx kien ċans malli l-labra tal-kumpass tiegħek ċans tipponta li tramuntana. Malli ruħna tiegħek ċans tipponta li Alla. U allura qegħdin fejn qegħdin nistgħu nitolbuh il-Alla. Talb ġokolatorju, talb ta' sentenza waħda. Għax huwa talb ta' kriżi, huwa talb illi issa rrid nitlobha. Is-sultan Ħasweru qal lil-Neħemija qallu qed narak imdejjaq, x'għandek? Swit ta' qalb għandek. X'għandek bżonn? Qallu. U Neħemija jgħid u dak il-ħin tlabt lill-Alla tas-sema. Kemm taħsbu li dan biex jitloba dik it-talba? Ftit sekondi. U mbagħad wieġbu. Wieġbu għala kien bniedem ħosbien u mdejjaq. Jeħtieġ li qalbna nitrenjawha biex istintivament inkun fejn nkunu ma' min nkunu fuq il-karozza tal-linja passiġġata qalbek iddu li Alla. Dak is-sens itolbu dejjem. Iva rridu nżommu ħinijiet tat-talb bħalma kellhom l-apostli. Atti 3 issa Pietru u Ġwanni telgħu flimkien fit-tempju waqt is-sija tat-talb billi kienu 9. Hija ċarissima din. L-apostli modell għalina kellhom ħinijiet apposta tat-talb. Issa sew jekk l-ewwel ħaġa filgħodu wara li tqum u forsi ħadd il-kolazzjon u sib dak il-kien jiena għalija nasal kmina ħafna fuq ix-xogħol biex nifranka t-trafik. Però nasal kmina ħafna u għandi l-isbaħħin tajjeb għal meditazzjoni u t-talb. Hemm ħinijiet oħra ta' talb tajjeb biex nżommu dal-kuntatt vitali tagħna ma' Alla. Rumani 12 xi ħaġa l-Bibja tisħaq ħafna fuq il-kontinwità tat-talb. Rumani 12 vers 12 jgħidilna li għandna nkunu ferħanin fit-tama bis-sabar fin-niket titolbu bla ma taqtaw. Titolbu bla ma taqtaw. L-ewwel Tessalonikin 5 itolbu dejjem, irringrazzaw l-Alla f'kollox għax din hija rieda ta' Alla għalikom fi Kristu Ġesu. Pawlu jkompli jgħid li għandna nitolbu wkoll fl-ispirtu. Nitolbu fl-ispirtu, hemm min jinterpreta din li nitolbu bl-ilsna. Noqogħdu nagħmlu ħafna sillabi bla sens. Le, mhux qed jgħidlek, ċertament mhux qed jgħidlek, itolbu fl-ispirtu, jiġifieri bħalma aħna nitolbu bl-awtorità ta' Kristu. Ġesu jgħidilna itolbu f'ismi. Jiġifieri itolbu għan-nom tiegħu. Tajjeb, bħalli kieku Ġesu qed jitloba, jien qed nitloba għal ġieħ tiegħu ta' Sidi. Imma l-qawwa ħatkun billi jiena nitloba fl-ispirtu, u ċoe bil-qawwa, bl-inċentivazzjoni, bil-motiv li jagħtina l-Ispiritu Santu. Jekk aħna nagħmlu hekk, it-talb tagħna jkun ħafna aktar matur u allura nibdew naraw ħafna aktar tweġib għat-talb tagħna. L-Apostlu Pawlu jgħidilna li aħna ma nafux nitolbu kif suppost. Però l-Ispiritu Santu jgħinna fid-djufijiet tagħna. U djufija li aħna rridu nelbu hija propjament illi aħna nitalmu, nitolbu skont il-fema tal-Ispiritu Santu. Issa kif ħankun nafa l-fema tal-Ispiritu Santu? Mill-ktib tiegħu. L-awtur tal-Bibja mqazza huwa l-Ispiritu Santu. Kif ħankun naf jiena x'jogħġbu, x'irid minni? Mill-kelma tal-Alla. Għalhekk għal darb'oħra naraw in-nisġa essenzjali ma tistax tifridhom minn xulxin, it-talb u li nkun naf il-Bibja, li nkun qed nitgħallimha regolarment sabiex ta' bilħaq nkun Kristjan effettiv, soldat denju tal-armata tal-Mulej. Pawlu jkompli jgħid ukoll inviġilaw fih, qassu fih. Ibqgħu mqajmin. Anħabta norqdu nejjew
u l-ġisem tagħna huwa dgħajef, Ġesu wkoll jgħidha l-ġisem huwa dgħajef. L-Ispiritu jrid nifhem l-importanza li jiena nżomm kuntatt dirett u kontinwu mal-Alla. Però ħafna tfixkil, ħafna ostakli. Ġesu jgħidilna isru u jtolbu biex ma titlux fit-tiġrib. U ċoj jekk jien ma nisarx, ma nibqax imqajjem, jekk ma nitlobx ħanidħol fit-tiġrib. U ħanaqa. U għalhekk qegħdin naraw ħafna każwalitajiet Kristjani, nies li sejħulu son Kristjani u qegħdin jagħmlu għajb lill-lisem ta' sidhom. Mhumiex qed iġibu ruħhom denjament tal-Evanġelju li jemmnu. U f'Mark ukoll, Mark 13, Ġesu jgħidilna inviġilaw jew qassu għax ma tafux meta hija dik is-sija. X'sija hi? Il-kuntest jgħidilna is-sija tar-ritorn tiegħu. Aħna suppost qegħdin fil-waqt li qegħdin ingaġġati fil-battalja qegħdin nitolbu lil sidna biex jerġa' jiġi. Maranatha. Ejja mulej Ġesu, għaliex għax hemmhekk li jkollna r-rebħa. Hemmhekk li s-saltna ta' Kristu teleb u tkisser is-saltna jew id-dominju tal-ħażen. Inviġilaw fih b'kull perseveranza, ġifi billi nissaportu. Għali, Pawlu jaf kemm għandna ħabta illi tkun qed titlob u għajnek jibdew jitbexqu u jaqbdek in-nas, vera? It-talb mhuwiex faċli il għaliex huwa sfida. Qegħdin neħduha kontra it-tendenzi naturali tagħna. It-tendenza naturali tiegħi hija li niġġlu niġġennen u noqmos u nagħmel affarijiet bla sens. Meta jiena qed nitlob, qed noħodha kontra n-natura ħażina tiegħi nnifsi sabiex noqrob li Alla, sabiex ninħaba fih. U allura ipperseveraw, itolbu taqilgħu, mbagħad jagħmilha aktar enfatika, fittxu ssibu. Mela kemm iddum biex titlob, tista' titlob f'5 sekondi kif għamel Pietru. Mulej, salvani, qed nereq! U Ġesu qabdu u daħlu fid-dajsa. Vera? Talba tista' tkun qasira ħafna. Però meta tfittex fit-tul. Salbiha stess tlifna xi ħaġa d-dar u l-marqat li fittixa u għara fejn għamilta. Għetta jien safna fjema fittixa. U bdejna fitxu. Dal-għodu nstabet. Dal-oġġet. Tfittxi ħaddu miżjed. Imma mbagħad jerġa' ħabtu u jinfetħulkom. U jinfetħilkom. Kemm iddum tħabbat? Sakemm xi ħadd jitfaċċa fil-bib. Jekk inti vera trid, bħal dak ir-raġel li ġie għandu l-ħabib tiegħu ma kellux ħobs xi qiegħed qudiemu u mara tal-ħabib tiegħu ħabbatlu f'nofs il-lejl u baqa jħabbatlu li ieħor it-tawl mitti għallu issa tħalt fis-sodda u li fis-sodda mhux ħaniftaħlek u li ieħor baqa jippersisti. Ħabbat. Għalhekk kull perseveranza, l-armla, il-famuża armla, illi marret għand l-imħallef inġust mill-għadu tiegħi. U dan ma kien jimpurtaħ minn ħadd, imma tant damet iddejqu illi qal ħaneħles minna. Kemm aktar Alla jivvindika lill-uliedu li jgħajtulu lejlu nar. Però Ġesu jgħid, però bil-bniedem meta jiġi se jsib il-fidi fuq l-art. Ġifieri Ġesu jaf kemm hija sfida jekk aħna rridu ta' bilħaq inħallu impatt fil-familji tagħna, f'pajjiżna, bit-talb persistenti, ta' tlabt u xbajt jew iddejjat. Pawlu spiċċa biex jgħid itolbu għal qaddisin kollha. Mhux lil qaddisin kollha, għal qaddisin kollha. U ċoja għal Kristjani ħajjin li nafu xulxin, nafu il-ċirkostanzi ta' xulxin, faċli nitolbu għal xulxin, però hemm Kristjani oħra f'kongregazzjoni oħra f'pajjiżna u nafu wkoll li l-komunità tal-fidi hija mifruxa mad-dinja kollha.
Mhux vera. U Pawlu Pietru jgħidilna li id-batijiet moti għalilkom qed jgħaddu minnhom ukoll ħudkom inferxin mad-dinja kollha. Ġifieri nitolbu għal qaddisin għax nafu li mhux jien nifforma l-armata tal-mulej jien waħdi. Appu hija armata li tikkonsisti minn ħafna soldati. U ħafna għandhom il-xogħol partikolari tagħhom. L-interċessjoni. L-interċessjoni għabek qegħdin nuru illi meta nitlob għalija nnifsi tajjeb. Ġesu jinkoraġġija ħafna, mhux vera. Imma kif it-talba li tagħna kollox fil-plural. Fil-plural missierna, għatina illum, aħfrinna dnubietna, iddaħħalniex kollha kemm aħna. L-isbaħ talb l-aktar talb nobli. Meta jien mhux qed biss qed nitlob għalija nnifsi, tista', però meta qed nitlob ukoll għal ħaddieħor. Il-maħfra qed nitlobha mhux biss għalija imma anke għal sħabi. Il-protezzjoni divina mhux biss għalija imma anke għal sħabi. L-interċessjoni. Meta inti titlob għal ħaddieħor, Pawlu jgħid titolbu wkoll għalija biex il-mulej jiftaħ li fommi fix-xandir tal-kelma. Ħanaqraw eżatt fil-Kolossin. Araw kemm isabiha Pawlu li qiegħed il-ħabs qiegħed marbut bil-ktajjen jgħidilhom komplu fit-talb issru fih pratt il-ħajr, itolbu flimkien ukoll għalina biex Alla jiftilna bieb jew opportunità l-kelma ħalli nxandru il-misteru ta' Kristu li minħabba fih jiena wkoll marbut biex narfu u nitkellem kif imiss. Il-talb li għandha tkun f'qalbna regolari itolbu għal pastors f'Malta. Biex Alla jagħmilhom rajja fidili. Rajja qalbina illi ma jiddejqux, ma jistħux ixandru l-kelma tal-Alla kif inhi. Fil-bilanċ sabiħ kollu tagħha. Il għaliex hemmhekk imbagħad il-Knisja tkun imnebħa, tkun inċentivata biex narfu u nitkellem kif imiss. Imma wkoll titlob għal pionieri fil-Vanġelu, għal missjonarji li nafu dwarhom, mhux vera. Għal xulxejn illi wkoll aħna mibgħutin fis-soċjetà tagħna. Li nitolbu għal xulxin anke għal Samwel fl-Antiknet, meta l-poplu falla id-domanda li Alla qed jom sultan għax iridu jkunu bħal ġnus l-oħra, iddejqu minn għal sultan. Insew li Alla kien is-sultan tagħhom diġà, insew. U Alla għal Samwel għamlilhom sultan. U allura mbagħad wara għarfu li żbaljaw. U Samwel qalilhom il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu minħabba ismu l-kbir għax oġbu l-mulej jagħmilkom poplu tiegħu. U jien barra minni li nidneb kontra l-mulej billi ma nibqax nitlob għalikom. Samwel għaraf il-bżonn illi jibqa' jitlob għal poplu. Baqa' jitlob għal Sawl. Għal avolja l-warbu baqa' jitlob għalih. Kollha kemm aħna għandna nies huma Jeżies għalina. U nixtiequ naraw li bħal ma aħna din ngawdu l-maħfra ma wkoll igawdu l-maħfra tagħna. Jitlob għalihom. Barra minni li jiena ma nibqax nitlob għalikom, iżda nallimkom it-triq it-tajba u s-sewwa. Naħseb indu ngħidu li ma rridx nagħallimkom illum aktar rrid li ninċentivakom, aktar rrid li nimmotivakom. Li tmorru d-dar millum stess, jekk forsi konna daqsxejn traskurati. Tajjeb, Alla jilqa' lillu li jidu niedma sabiex iġeddidna fl-ispirtu tagħna, jagħtina dik l-ewwel imħabba li kellna u iva nżommu dak il-kuntatt tant u tant essenzjali għas-saħħa spiritwali tagħna. Bħalma nkantaw privileġġ u dan għalina li għat-tron kisbinna dħul. Ġesu kisbinna dħul l-aċċess għat-tron tal-Alla. Ejjew nużaw spiss dal-aċċess illi Ġesu għal għandna. Amen. Amen.
that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.